Id-dwejra fl-iktar ritratt antik fl-1890 u fl-aħħar ritratt wara li ġarfed f'ġurnata tempestuża tax-xitwa f'Marzu 2017. U hawn dak li jista' jkun wieħed mill-ewwel ħwienet tat-Titotla, ħanut tat-tew il-kafè ta' Mortimer & Co, ritratt tal-1880 f'Ajnsielem, u li jixed li dan il-ħanut kien bejta ta' attività soċjali u kummerċjali. Dawn ir-ritratti jagħmlu parti mill-Gozo Album, teżor diġitali ta' memorji Awċin, varat waqt l-Expo 2025 fl-MFCC ta' Qali. Qabel u llum il-ħsieb wara dan il-proġett li qabel numru estensiv ta' ritratti antiki li nġabru tul l-aħħar xhur, ma l-istess ritratti li ttieħdu din is-sena mill-istess angolu. Il-proġett huwa frott kollaborazzjoni bejn id-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar, l-Information Management Unit, is-sezzjoni tal-IT tal-Ministeru u sezzjoni tal-Arkivji Nazzjonali f'Għawdex. Dan il-proġett jinqasam f'sensiela ta' ritratti antiki li juru l-istorja ta' kif żviluppa Għawdex matul is-snin. Dan l-istess proġett permezz tiegħu nkunu nistgħu aħna mhux biss ingawdu Għawdex kif kien fl-modi, imma anke qabluh ma' Għawdex kif qed jiżviluppa matul iż-żmien. Titwila lejn dawn ir-ritratti twaħlek fl-istorja meta pereżempju fit-toroq kienu iktar komuni l-merħliet ta' naċ u mos, toroq inqas biżla, il-ħemda tħossa u tmissa bidejk, u r-ritratt storiku tal-ewwel xarabank f'Għawdex meħud fl-1926, servizz ta' Victoria Hire Service bejn ir-Rabat Victoria sal-Port tal-Imġar. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li l-proġett huwa maħsub biex ikun arkivju ħaj li mistenni jikber b'mod kontinwu permezz ta' kontribuzzjonijiet mill-komunità, għalli dal-waqt se jkun possibbli li ċ-ċittadini itellgħu ir-ritratti u l-istejjer tagħhom stess u bekk jikkontribwixxu direttament għal bini kollettiv ta' dan il-wirt imprezzabbli.